Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret medja ta' ftit aktar minn 3% jew bid-doppju ta' tkabbir fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn ċifri nazzjonali tal-istatistika l-NSO fejn ġie notat li fl-istess perjodu l-ekonomiji tal-Lussemburgu u l-Finlandja saħansitra naqsu. Jekk wieħed jiffoka biss fuq it-tielet kwart tas-sena l-ekonomija Maltija kibret bi 8 darbiet tar-rata reġistrata fl-Italja u baxar darbit iżjed mir-rata ta' espansjoni Ġermaniża. Ġie spjegat li l-ixprun ta' tkabbir ekonomiku fl-ewwel 6 xhur tal-2025 kompla jkun id-domanda domestika. Fil-fatt, kważi nofs it-tkabbir kien dovut għal konsum akbar mill-familji. Dan jirrifletti l-fatt li kien irreġistrat l-ogħla ammont ta' dħul għal ħaddiema li qatt ġie osservat fl-istorja għat-tielet kwart tas-sena. Dan id-dħul kien l-ekwivalenti ta' 9 xhur dħul irreġistrat fl-2012 taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena dħul tal-ħaddiema laħaq rekord ta' 7.7 biljun euro. Dan kien iżjed minn 9% akbar mill-ammont ta' dħul osservati s-sena li għaddiet. Grazzi għaż-żidiet sostanzjali li nataw lill-ħaddiema tas-servizz pubbliku bil-ftehim kollettiv ġdid. Fl-ewwel 3 kwarti tas-sena tieb ukoll il-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali ta' pajjiżna. Dan hekk kif kien hemm żieda fl-esportazzjoni ta' kważi 700 miljun euro minkejja sitwazzjoni mimlija sfidi internazzjonalment bit-tnaqqis fir-ritmu ekonomiku globali u tariffi imposti mill-Gvern Amerikan. Imma differenti minn negozji f'pajjiżi madwarna, dawk f'pajjiżna qed jibqgħu kompetittivi minħabba li l-Gvern Malti mhux jimponi taxxi ġodda kif qed jagħmlu gvernijiet oħrajn. Fl-istess ħin it-turiżmu f'pajjiżna laħaq livelli rekord waqt li setturi diġitali komplew jespandu brata qawwija hekk kif kważi kwart ta' tkabbir ekonomiku kollu li seħħ kien dovut għal qasam diġitali. B'reazzjoni għal dawn iċ-ċifri l-Prim Ministru Roberta Bella sostna li ekonomija b'saħħitha tfisser pagi aħjar u se tkompli taħdem għal benefiċċju tal-familji.